Il-kumpanija tal-avjazzjoni Challenge Group qed tinvesti 350 miljun euro f'sitt ajruplani tat-tip Boeing 777-300 ER li se jinbidlu minn ajruplani tal-passiġġieri għal ajruplani tal-merkanzija. Ma' TVM News, il-General Manager ta' Challenge Cargo, Edward Mikallef, spjega li x-xogħol fuq l-ewwel ajruplan se jsir f'Ġunju bil-pjan tal-kumpanija huwa li sal-2026 ikunu kollha operattivi. Dawn is-sitt ajruplani se jtajru l-bandiera Maltija. Mlittina dritt intiru f'ħafna pajjiżi madwar id-dinja. Għandna Civil Aviation u Malta li tgħinna ħafna biex naqbżu l-ostakli ntaqgħu magħhom. U wkoll Malta huwa l-head office tagħna tal-grupp, hemm framework ta' legislation, financing, stabilità politika wkoll bħala pajjiż li għen il-grupp jinvesti hawn Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru qal li dan l-investiment ifisser fiduċja f'settur tant importanti għal pajjiż. Iżna li xjallinja perfettament mal-Malta Vision 2050, ġifieri dik il-viżjoni tal-fejn irridu nieħdu lil pajjiżna sal-2035 u l-2050 jallinja wkoll perfettament mal-Malta Labour Migration Policy. Għaliex l-istrateġija ta' dan il-pajjiż hija illi ma jiffukax iżjed biss fuq il-ħolqien tax-xogħol, dak irnexxinna naħseb kellna suċċess spettakolari hemmhekk, imma li issa jiffoka fuq il-ħiliet. Il-Prim Ministru innota b'sodisfazzjoni li ħafna mill-140 ħaddiem f'din il-kumpanija huma Maltin li qal tolqot perfettament mal-istrateġija tal-Gvern li l-aqwa opportunitajiet jinħatfu mill-Maltin u l-Awċin. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru irrimarka li fl-aħħar 5 snin l-ajruplani rreġistrati taħt il-bandiera Maltija telgħu minn 500 għal 920, stqar li ħerqan li dawn jitilgħu għal 1000 fix-xhur li ġejjin. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet qal li dan il-proġett jixed id-direzzjoni tal-Gvern fis-settur tal-avjazzjoni u jaqqat ma' katina ta' investimenti li saru u qed isiru. Il-kumpanija Challenger Cargo li tiffoka fuq il-ġar tal-merkanzija fl-2018 irrilokat l-uffiċċju ewlieni tagħha f'Malta. Fl-istess ħin qal il-kap eżekuttiv ta' Cargo Group, Josi Xukrun, irnexxiela tikseb l-Air Operator Certificate u ġiet rikonoxxuta bħala Approved Training Organization.